Minn rapport tal-Bank Ċentrali li jeleva li żviluppi rilevanti għall-istabilità finanzjarja f'Malta matul is-sena li għaddiet, ħareġ li s-settur finanzjarju f'pajjiżna wera reżiljenza qawwija minkejja l-isfidi għal ċertu setturi. Din ir-reżiljenza fil-qasam finanzjarju lokali kienet importanti għax is-sena li għaddiet kienet affettwata wkoll mill-pandemija globali tal-COVID-19. Din ir-reżiljenza riżultat minn analiżi tas-sensitività tal-likwidità fost l-oħrajn. F'dan ir-rapport il-Bank Ċentrali innota kif il-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna qed tolqot lil pajjiżna b'mod indirett. Ir-rapport innota wkoll li f'pajjiżna minkejja l-inċertezza kawża tal-isfidi internazzjonali, il-banek irrapportaw titjib fil-kwalità tal-assi minħabba tnaqqis fis-self li ma jrendix flimkien ma' żieda fil-volumi tas-self. Dan seħħ minħabba żieda fis-self għall-proprjetà residenzjali. Apparti minn hekk kien hemm is-self lill-kumpaniji li żdied permezz tal-iskema ta' garanzija għall-COVID-19 tal-Bank Malti għall-iżvilupp.